Perlina TV, stazzjon diġitali ġdid, simli għal Disney Plus u Netflix, u fih hemm festa ta' programmi għat-tfal bil-Malti li jkunu qed jiżdiedu minn xahar għal ieħor. L-għanu li tfal issa jistgħu jkunu esposti iktar għall-irsien Malti u jiddivertu fl-istess ħin. Imma kif jista' jkollok Perlina TV? Faċli ħafna. Hemm żewġ modi, jew minn fuq laptop bħala sit online, perlinatv.com, jew inkella niżżel l-app fuq il-mobile jew it-tablet minn App Store jew Google Play. Ibda billi tafas irreġistra issa u ikteb l-email tiegħek. Tafas mur lura, iżda mur fuq l-email tiegħek u għafas fuq il-link li tirċievi. Importanti li tagħmel dan mill-istess device. Issa għandek aċċess għall-librerija, però mhux il-filmati. Biex ikollok aċċess komplut għall-filmati kollha, irrispondi l-mistoqsijiet ta' sigurtà u għażel l-abbonament li trid, ta' xahar jew ta' sena. Daħħal id-dettalji tal-kard tiegħek u għafas ħallas issa. Dan il-mod issa it-tfal tiegħek jistgħu jaraw kontenut sikur approvat miċ-Ċentru tal-Irsien Malti u anki tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu.